Fl-aħħar 24 siegħa f'pajjiżna ġew irreġistrati 103 każi oħra ta' COVID-19, bit-total ta' każi issa jitla l-10,640. Minnaħa l-oħra fl-aħħar sigħat fortunatament fiequ 169 persuna oħra. Bekk meta wieħed qisu koll lil 149 li s'issa huma rappurtati li tilfu ħajjithom kawża tal-virus, isib li l-każi attivi huma 1989. Fid-dawl ta' titjib fiċ-ċifri li kienu notati fl-aħħar jiem tant li l-ammont ta' każi attivi niżel għal taħt l-2000 wara diversi ġimgħat, l-awtoritajiet tas-saħħa xorta jtennu l-appelli biex kulħadd joqgħod attent. Baqalna ftit żmien ieħor li rridu nibqgħu nieħdu ħsieb tagħna nfusna u dawk ta' madwarna, nibqgħu nużaw il-mezzi ta' prevenzjoni u l-mitigation measures. Nifhem li ġej żmien li mhuwiex daqshekk faċli li nqattaw miliet differenti minn milidijiet li kellna fi żmien ta' qabel, però dan jgħaddi wkoll u jalla nkomplu nkontrollaw is-sitwazzjoni bl-għajnuna tagħkom. Regolarment is-Suprintendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci qed tfakkar ukoll li s-sitwazzjoni tfisser pressjoni enormi fuq il-professjonisti mediċi fl-istarijiet ta' pajjiżna. Dan minbarra s-sagrifiċċji li qed jagħmlu l-anzjani u l-vulnerabbli biex jaraw li ma jintlaqtux direttament mill-virus. Dan anke meta sissa jirriżulta li hemm 7 residenzi għall-anzjani li qed jesperjenzaw trasmissjoni tal-coronavirus. Matul il-ġimgħa li għaddiet l-ammont ta' vittmi żdied bi 17 persuna bl-aktar mill-quta huma l-anzjani. Dan fost il-weġġa ta' qraba tagħhom li ma jistgħux ikunu qribhom fl-aħħar ħinijiet ta' ħajjithom. Li sar vittma tal-COVID-19 f'pajjiżna sissa u raġel ta' 46 sena.